Il-gvern se jkun qiegħed joħroġ sejħa biex l-isptar Sanluqa jkun jista' jerġa' jibda jintuża għal dan is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern meta kien qiegħed jieħu sehem fi programm fuq TVM. Chris Fern sostna li l-iżvilupp tal-isptar Sanluqa m'għandux ikun wieħed fragmentat u għandu jsir bi pjan. Sekk mhux hemmhekk titwaħħax għax abbandunat, mhux ta' min jibqa' abbandunat. Laqqas mhu ta' min jibda jiġi kanabilizzat biċċa minn hemm biċċa minn hawn qed naħdmu fuq pjan holistiku għal St. Luke's biex naraw eżatti l-binijiet li hemm bżonn x'irridu minnhom, u mbagħad se nibdew noħorġu request for proposal mal-privat. Nista' jkun Malti, nista' jkunu barranin, nista' jkunu partnerships biex St. Luke's nibdu niżviluppaw b'mod ippjan. Fil-programm kien diskuss ukoll is-sehem tal-privat fis-settur tas-saħħa. Chris Fern qal li fil-budget li jmiss qed ikun ikkunsidrat li jkun hemm inċentiv tat-taxxa għal dawk li għandhom assigurazzjoni tas-saħħa privata. Jena ħatat nifs kbir li qasam privat għax min ikollu insurance privata ikun jista' jmur. Jieħu mhur għas-servizzi tiegħu fejn irid, kemm għand il-gvern kemm privat, jieħu parti minnha lura fuq it-taxxa. Is-segretarju parlamentari qal li t-taħdidiet mal-Assoċjazzjoni tal-Assigurazzjoni jinsabu fi stadju avvanzat. Qegħdin niddiskutu mal-assoċjazzjonijiet tal-insurers biex ma jibqgħux kif qegħdin jagħmlu issa. Iħallsu pazjent tal-li jmur l-isptar tal-gvern imma dik naqtawha biex min għandu l-insurance privata. Ikollu ċojs fejn imur, jista' jmur għand il-gvern u tuħ l-istess servizz daqs kemm ma m'għandux, jew jmur għand il-privat imma ma jgħidux ħajruh bil-fors ma jmurx għand il-privat. Fern sostna li l-gvern jixtieq jara li n-nies jibqa' jkollhom l-għażla li jużaw servizzi mediċi pubbliċi kif ukoll privati.